Fl-elezzjoni tas-Sibt 8 ta' Ġunju, il-poplu Malti se jeleġġi 6 membri parlamentari Ewropej u l-Kunsill Lokali tiegħu. B'kollox iridu jiġu eletti 476 kunsillier biex jiffurmaw 68 kunsill lokali f'Malta u Għawdex. L-att ta' kunsilliera se jiżdied b'12 fuq 5 snin ilu. Dan l-ammont se jirrifletti bidla fil-kompożizzjoni ta' 8 kunsilli. 7 kunsilli lokali ser jikbru b'2 kunsilliera. Se jiżdiedu minn 5 għal 7 kunsilliera il-Kunsilli ta' Ħalaxa, tal-Pjetà u x-Xahar Għawdex. Minn xahar u nofs ieħor il-Kunsill tal-Ħamrun se jikber b'2 membri għal 9 kunsilliera, waqt li t-tifsila tal-Kunsilli ta' Marsa Scala, in-Naxxar u San Ġwan se tiżdied għal 11 il-kunsillier kull wieħed. Mill-banda l-oħra, il-Kunsill Lokali ta' Bormla se jonqsulu 2 kunsilliera biex minn 7 se jiġi b'5. Hekk il-lokalitajiet tal-Kottonera se jkunu kollha b'5 kunsilliera li huwa il-minimu fit-tifsila tal-kunsilli lokali. Dawn il-bidliet jinħadmu skont formola stabbilita li tirrifletti ċ-ċaqliq fil-popolazzjoni tal-lokalitajiet fl-aħħar 5 snin. L-ammont ta' kunsilliera f'kull lokalità ikun bil-fard u jvarja bejn 5 u 13. Mill-ħamis li ġej sa 29 ta' April, il-Kummissjoni Elettorali ser tilqa' nomini mingħand kandidati li jridu jikkontestaw l-elezzjonijiet kemm għal kunsilli lokali kif ukoll għall Parlament Ewropew. F'avviż tal-Kummissjoni Elettorali fil-Gazzetta tal-Gvern intqal li l-ewwel voti li se jingħaddu huma tal-Parlament Ewropew. Il-kaxxi tal-votazzjoni se jibdew jinfetħu mill-ewwel malli jaslu fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar fil-lejl bejn it-8 u d-9 ta' Ġunju, waqt l-att tal-voti jibda f'nofsinhar tal-Ħadd 9 ta' Ġunju. Wara pawsa ta' jumejn jibda l-att tal-voti tal-Kunsilli Lokali li se jitqasmu fi 3 gruppi, bi grupp ta' lokalitajiet f'kull ġurnata bejn l-14 sal-ġimgħa 14 ta' Ġunju, dejjem wara nofsinhar.